fil qorti komplet stema l-inkjesta publika dwar il-tilta defni Karwana Galizja u ddim tlet-mħalfin l-mħallef emeritu Michael Mallija li għetimesġi din l-inkjesta, il-prim-mħallef emeritu Joseph Sajt Policino u l-mħallef Abigail Lofaro t tliet membri tal-familja Karwana Galizja fejn l ewwel li xed kien Paul Karwana Galizja bin Defni Karwana Galizja. Fuq il-pedana ta' xeda Paul Karwana Galizja allega l numru ta' personi kienu jafu bl arrest imminenti ta' negozjant Jorgen Fenek. Fos dawn semma l negozjant Johan Kremona li jafso l Fenek. Fi xeda tijaw Karwana Galizja semma u koll l kiċ kembri l-pulizija kienet kamilleri u anke l-ġurnalista Times Evan Kamilleri. Fil-fat, fl-axar jim ġi li Kamilleri, kien il-ġurnalist li allegatament għadda informazzjoni li l-Jorgin Fenek li li dan, prova jaħrab minn Malta. Ġi riportat li l-pulizija rat isem Evan Kamilleri f-messagġi fuq Whatsapp, Ben Jorgin Fenek u Zijuh Rej Fenek. Pol Karwan Galizja semmaw koll il-Frank Psajla, il-kandidata l axar elezzjoni tal-Parlament Ewropo u f-isem il-Partit Nazjonalista b'sajla u mill favoriti tal-kap Adrian Delia, u kol ġi għallegat li kien jaf bl-arrest ta' Jorgen Fenek. Is-semma u kol kif Tomas Grupp kien jgħati sosten li l-program ta' b'sajla fuq net television is-swet fuq labjad. Fuq sit lokali b'sajla defenda danu li kien waqqa fil reklam ma' Tomas Grupp, iżda is isem ir reklam mill-lider. Intant fhim minnom il-prezident tal-inkjesta publika li mħallef Michael Mallija, Staqsa li xut Paul Karwan Galizek għad kelmux li l-ex komissarju tal pulizija Peter Paul Zamid dwar il-protezzjoni l-lommu mill pulizija Għawnek il-xut wieġeb li għad ma' meldan ma' saħak l ommu kella ke relazzjoni tajba mal l-komissarju tal-Polizija ta' Abel John Rizzo. Pol Karwana Galizja semmaw li tlet personi mixlija li huma l-sikuturi fil-qtil ta' ummu. li me tal-legatament Jorgin Fenek mar il-middlemen Melvin Toma biex juqtol l-defni Karwana Galizja, Fenek ma l-ewel semma l-laħwa de Giorgio. Fenek saqsa għal-ġorġ de Giorgio ċiniz, ma saqsix l-toma jekk jaff xeħi għal-Karwana Galizja u għalli dawn il-persuni akkużati bil-qtil ta' ommu kienu persuni marufa mal pulizija kienu nis eda iżda kellhom karozzi lussużi u kienu jisifru lejn Monaco. Xietu kol Endro Karwana Galizja, binu kol Defini Karwana Galizja, u għalli ommu tilfet la poċt tal-Partit Nazjonalista meta Eidrin Delija la' kap għal il-Partit Nazjonalista tefalħtija fuq għat-telfa tal-elezzjon ġenerali tal-2017. Intant waqt il-xida ta' Andrew Karwana Galizja, il-primi mħallif emeritu Joseph Said Policino remarka li l-inkjesta publika tritt t, -t fuq fatti u, u ocht, Galizia, -a li potizim mresqa għoddijema se tiġi konsidrata. Xedet u koll oħt defni Karwana Galizja Korin Vella li għalet li oħta kella laqa marraġi li meċ il-kumpanija Henley Partners hija allegant li dan ir-raġel eddet li l-oħta li jrid isikkieta bekk allegatament semmiela li jista' jiftħilha li bel permezz kumpanija Ingliża. Korin Vella allegat li darba oħta semmitela li tu suspetta li kieċ kembri kienu vult fħasil ta' flus u li fetaħ aktar minn kumpanija waħda għal dan l iskop Vella t u kol dwar kif kienu jirreferu għal loħta bħala saħħara oħt Defni Karwana Galizja semmit numru ta' persuni l għandhom iġu mill-inkjesta publika. Fil-waqt li semmit persuni bħal Kert Farrugia li kien il-kap tal komunikazzjoni tal-gvern, semmit u koll il-Josef Karwana u l-Glen Beddingfield li kienu jikbu koll fu oħta. Skont oħt Karwana Galizja, Beddingfield xerret il-mibeda. Is-smiħ ta' seduta tal-inkjesta pubblika temmet bil-President tal-inkjesta li mħallef emeritu Michael Mallija jgħajt li fis-seduta li jmiss fis-7 Jannar għandhom jiġdu l-eks komissarju tal-Pulizija John Rizzo u Peter Paul Zamit għandu jxiet ukoll il-Kummissarju tal-Pulizija Lorenz Kotajjar. It's hall for 1.com.mt u imqed is-sitatar tal-programma kollha li jixandru fuq 1. Permet ta one